Min operat f'containers għal faċilità state of art f'Xatt it-Tiben, dan wara xogħol estensiv li sar biex inbniet struttura adekwata għat-tluq ta' dajes tal-Forzi Armati f'każ ta' emerġenza, tisħiħ li jikkumplimenta investimenti ieħor li sar matul l-aħħar xhur. Il-proġett ta' 5 miljun u nofs euro kien inawgurat tnejn filgħodu. Fost oħrajn, il-faċilitajiet il-ġodda jipprovdu l-faċilità biex dajes veloċità qawwija ikunu jistgħu jiġu varati f'ħin qsar. Dawn id-dajes se jkunu qed jintużaw għal operazzjonijiet ta' kontrolli mal-fruntieri tal-Gżejjer Maltin, bil-bżonn tagħhom joħroġ evidenti fl-isfond instabilità fil-Baħar Mediterran kawżat estremisti li ppruvaw jinfiltraw f'diversi pajjiżi. Il-faċilità nbniet f'temp qasir ta' 7 xhur b'apparat ġdid Ukrain li jniżżel id-dajes fil-baħar fi ftit minuti. Minn barra dan sar xogħol fuq l-estensjoni tal-moll u twaqqih ta' bini li kien jinsab fi stat perikolus. Is-soldati wkoll ibbenefikaw minn dan l-investiment tant li se jkollhom iktar spazju għat-taħriġ kif inbena ġiem f'din l-istruttura l-ġdida. Il-Ministru għas-Sigurtà u l-Intern Carmelo Abela fisser dan l-investiment bħal eżempju ċar tal-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ is-sigurtà tal-fruntieri wara snin ta' telqa f'dan is-settur. Jekk wieħed jara kif kien il-bini hawnhekk, naħseb kien bini dilapidat u mitluq. Aħna importanti li nħarsu wkoll is-sigurtà tal-pajjiż. U s-sigurtà tal-pajjiż tħarisha billi anki tkompli tinvesti fil-mod kif is-soldati tagħna jaħdmu. Dil faċilità hija żgur ħafna ħjar mill-faċilitajiet li ma kellhomx qabel, għax qas ngħid li kellhom faċilitajiet, imma l-faċilitajiet li kellhom qabel żgur ma mhux komparabbli. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li dan il-proġett kien iffinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea u jikkumplimenta proġetti oħrajn għat-tisħiħ tas-sigurtà tal-pajjiż u qal li fi żmien qasir se jinxtara helikopter u bastiment ieħor ġdid.